Eżis, ifirħu fit-tama. Qegħdin niċċelebraw il-ġublew tas-sena 2025. Il-Papa Franġisku xtaq li jkun iddedikat lit-tama. Minu Pawlu li qed jgħid lin-nies ta' Ruma ifirħu bit-tama? Kif iltqajna miegħu? Aħna nirringrazzjaw lill-Alla tal-miġja tiegħu fostna f'nawfraġġju drammatiku li laqana ma' raġel imxarrab għasra li kellu x-xorti li jiltaqa' magħna u aħna xorti akbar niltaqgħu miegħu. Aħna nies ta' qalb twajba li lqajna lilu u l-275 passiġġiera l-oħra tal-ġifen. Mal-mexxej Publiu rejna xi tfisser umanità, xi tfisser qalb li ma tħares lejn il-kundizzjoni tal-bniedem imma lejn il-bżonn tiegħu. Din it-turija ta' rispett lejn l-umanità aħna għamilniha qabel ma ltqajna ma' Kristu. Jalla wara 2000 sena li ltqajna ma' Pawlu ma' Kristu qatt ma nitilfu d-diċenza oriġinali tal-ewwel abitanti ta' din il-gżira. Pawlu il-bniedem li jagħti t-tama fir-rakkont tal-vjaġġ lejn Malta waqt it-tempesta fl-Atti tal-Apostli hemm l-espressjoni fl-aħħar tlifna kull tama li nsalvaw. Hemmhekk Pawlu jintervjeni u jgħidilhom biex ma jibżgħux għax dal-lejl der li anġlu ta' dak Alla li tiegħu jien u lilu nqim u qalli tibżax Pawlu, jeħtieġ li inti derer quddiem Ċesari. Ara Alla tak il-grazzja li daw kollha li qegħdin jivvjaġġaw miegħek isalvaw. Pawlu għamel kuraġġ lil sħabu. Dan Pawlu bħala ludi tgħallem jittama falla wieħed min jaf kemm il-darba ara xtar u talab fuq il-kliem tal-profeta Ġeremija. It-tama ta' Iżrael int mulej, kull min jabbandunak jitħawwad, dawk li jitbedu minnek fit-trab jinkitbu għax telqu lil mulej l-għajn tal-ilma ġieri. Fil-laqgħa tagħna ma' Pawlu iltqajna ma' bniedem li ma kellux it-tama tal-pagani. It-tama tal-pagani kienet li xi darba jiġri xi ħaġa li tiffavorina għal min jaqta' biljett tal-lotterija u jittama li jirbaħ. Mhux dik it-tama ta' Pawlu. It-tama ta' Pawli hija mebnija fuq il-fidi li Alla jżomm kelmtu u li l-imħabba tiegħu ma tiġi qatt nieqsa. Min jabbanduna lil Alla ikun jabbanduna l-għajn tal-ilma ġieri. It-tama fil-mulej hija l-aqwa garanzija. X'se nagħmlu aħna li ltqajna mal-mulej għax laqqana miegħu Pawlu? X'se nagħmlu bħajjitna, bil-kultura tagħna, pajjiżna? Il-mulej mhuwiex għadu tal-libertà tagħna, tal-progress veru, tad-dinjità tagħna. Il-mulej jekk nittamaw fih u l-aqwa garanzija ta' dan kollu. Pawlu fit-tagħlim tiegħu jurina xi tfisser it-tama. Juri li Ġesu huwa t-tama tagħna. Permezz tiegħu jgħid lir-Rumani għandna dħul bil-fidi għal din il-grazzja li qegħdin fiha għal ħniena għall-imħabba t'Alla. Jgħid aħna niftaħru bit-tama li għandna li qed niksbu l-glorja ta' Alla. Mela t-tama fl-Apostlu missierna San Pawl hi l-ewwel nett direzzjoni li tagħti lil ħajjitna. Jgħid niftakru fil-ħidma li ġejja mill-fidi tagħkom, fit-taħbit li ħereġ minn imħabbitkom, niftakru fil-qawwa tat-tama tagħkom. Fil-Magħmudija aħna ingħatajna dawn id-doni spiritwali, il-fidi, it-tama u l-imħabba. Il-pedament u l-fidi. Il-mod konkret kif tgħixha hija l-imħabba. It-tama hi li tagħtik id-direzzjoni, hi ankra u boxla għal ħajjitna. Aħna salvi bit-tama li l-espressjoni sabiħa li juża l-Papa Benedittu 16 fir-riflessjoni profonda fuq it-tama spe salvi imeħuda mill-ittra ta' Pawlu lir-Rumani. U jgħidlek l-Apostlu missierna, aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx iktar tama, inkunu wasalna m'għandniex bżonn mappa, m'għandniex bżonn direzzjoni, għax kif jista' jittama ħwejjeġ li ġa ikun ra. Aħna pellegrini tat-tama. Imma aħna għandna bżonn din it-tama għax għadna ma wasalniex. Aħna pellegrini. Għalhekk il-Papa Franġisku bħala motto ta' din is-sena għażel pellegrini tat-tama. Fil-mixja tagħna tal-ħajja għandna bżonn
li din it-tama tatina direzzjoni. Nistaqsu lilna nfusna, aħna fejn iridu mmorru? L-għażliet li qed nagħmlu bħala soċjetà, bl-għażliet personali, fejn iridu mmorru? X'inhi t-tama tagħna? Kull ma nkiteb fl-Iskrittura, fl-imoddi inkiteb għat-tagħlim tagħna biex bis-sabar u bil-faraġġ li tatina l-Iskrittura aħna jkollna t-tama. Dan il-kliem Pawlu kitbu meta kien ħabsi persegwitat lill-komunità li kienet ippersegwitata, li kienet itturufnata għall-għażla tagħha ta' Ġesu. Pawlu isarra fit-tama tiegħu u taħutu l-insara f'dawn iż-żewġ kelmiet, sabar u faraġġ. Jekk ikollok it-tama, iħabbat kemm iħabbat il-maltemp, ikollok is-sabar, ir-reżiljenza, il-kapaċità li tkompli, li ma taqta' qalbek qatt, u jkollok ukoll il-faraġġ tal-qalb. Imma din id-direzzjoni trid tkun ukoll ibbażata fuq it-tama fil-ħajja ta' dejjem. Ħafna drabi aħna u nħarsu lejn ħajjitna naħsbu fil-kuntettizza tal-ħajja tagħna ta' issa u ninsew li qed nistennew it-tama ħienja u d-dehra tal-glorja tal-Kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Meta Pawlu kiteb dawn il-kliem lil Titu, kien qed jitkellem fuq l-esperjenza li diġà kellu għax hu kien ra din il-glorja fit-triq ta' Damasku. Kienet esperjenza li bidlitlu ħajtu u li għarfitu li l-kelma tiegħu falla hi wkoll it-tama Ġesu ta' Nażaret. Kienet ukoll stedina għal ħajja ta' dejjem. Min it-tama vera u jaħseb fil-mewt ma jaħsibx xi ħaġa li ittemlu ħajtu fix-xejn, imma f'bieb jew tieqa għal ħajja ta' dejjem. Jew naħdmu biex dan l-appuntament ta' kull wieħed waħda minna mas-Salvatur, din it-tama ħienja tkun tassew laqa sabiħa u mhux frott tad-deċiżjoni li ntemmu ħajjitna qabel iż-żmien jew li ngħixu ħajja bla tama. Jew naħdmu biex meta niftakru fit-tmiem ta' ħajjitna fuq din l-art, qalbna tiftakar f'dik it-tama ħienja u Alla jbierek dak kollu li nagħmlu bħala soċjetà biex min qiegħed qrib id-destinazzjoni tal-ħajja ta' dejjem ikun imwieżen bis-sapport tagħna, bis-servizzi kollha meħtieġa, bl-imħabba tal-aħwa, mhux abbandonat, mhux imwarrab, imma rispettat, imwieżen, mejjun. Ma ridux li ma tkunux tafu jikteb Pawlu lit-Tessalonkin fuq il-mejtin biex ma ssewdux qalbkom bħall-oħrajn li m'għandhomx tama. Meta ngħaddu mill-mewt ta' min ikun qrib tagħna, insewdu qalbna lih u nibku bħal m'għamel Ġesu quddiem il-mewt tal-ħabib tiegħu Lażru. Imma jekk m'għandniex it-tama tal-ħajja ta' dejjem, dak is-swiet ta' qalb ma jintemm qatt. Il-faraġġ tagħna huwa aqwa. Ifirħu bit-tama, stabru fil-hemm, itolbu bla waqfien. Din l-istedina ta' Pawlu f'din is-sena mqazza tal-grazzja. Ejjew nifirħu li ħajjitna għandha direzzjoni li Ġesu. Nistabru fil-mumenti ta' tbatija u nitolbu bla ma naqtu biex il-mulej għawilna qalbna u jsaħħaħna f'kull emil u kelma tajba. Bil-qalb natukom il-barka pastorali tagħna.